سال دزاین منوتا تا دنل کوتا. هر فیلم دان آنامش دارو احنا جنب انتنسیون واحدا لینر خوبش نبکم استای کن ریپ تال هیپس. Ovvjament il-Furjana kienu għedin hemmhekk biex itelfuna milli nilħqu l-antana u fl-aħħar mill-aħħar b'xi mod ieħor irnexxielhom. Il-plejers aħna ġifieri naħseb li kulħadd ta' il-massimu tiegħu biss għal xi raġuni oħra dana ma servix bejna għall-impostament tattiku tajjeb tal-Furjana kif għalqulna tajjeb. Kif ukoll xifti ta' sfortuna, ġifieri naħseb li possession wise konna dominanti, biss kif qed aktar kmieni meta ssib tim bħal Furjana li jagħmel ħajt wara, ma tantx tistenna l-ħaj kollok chances kbar ta' skor, għax appuntu spazji ma jkunx hemm. Xorta kellna numru ta' chances fejn wieħed kien jistenna li l-ballun jitħolġa x-xibka, dan maġarax. Matematikament għadna speċi għadna fil-ġlieda, u sekk matematikament għadna fil-ġlieda, aħna għanibqgħu nagħtu il-100% tagħna. Ovvjament tista' xifti aktar għat-tara wara rebħa li kellhom high bearings aktar kmieni illum. Ovvjament, 6 punti huma li huma biss jekk. Jidir li jekk aħna nerbħu l-lob kollha tagħna u nerbħu l-hips tliet darbiet nerbħu lik. Jiena hekk ikkalkulajtex. Nerbħu l-lob kollu tagħna u nerbħu l-hips darbtej. Niġu punti ndaqsaqs il-hips, jekk il-hips ovvjament jibqgħu jerbħu l-lob kollha u ma tkun hemm bżonn ta' decider. Hughie, x'mar ħażin fit-tim tal-belt? Kienu il-belt ħażin jew il-Furjana nilagħbu tajjeb? L-ħaġa nawbera ta' fejqa malajr. Support. Lill-leli, grazie tal-li fakkartni. Supporter kbira. Kien semmeħu koll. Iħobb it-tim tal-belt, ġifieri. Kellu incident żgħir wara l-belt. Incident jaħassra fl-aħħar sekondi tal-logħba. X'mar ħażin, jiena ngħid il-Furjana niżlu biskop u l-Furjana ħaduh li riedu. Furjana għalqu tajjeb nofs il-ground, kien hemm Morosko u kien hemm Doffo, kienu mejjun ħafna minn Sunday u li kien tajjeb ħafna fuq wara. Iż-żewġ logħbiet hawn kien mal-Furjana li hemm kien tajjeb ħafna. U l-logħba kienet is-sitta super kik kienet il-ħadd. Kienet il-ħadd. Il-belt bħalma qal Kenneth. Għamlu li setgħu. Però jiena ma nistax nifhem kif il-belt iċ-chances ġewhom vera kellhom xi żew chances għal kwantità tal-logħob li lagħbu. Ħolqu xi tliet okkażjonijiet ta' Monostololo ta' Gilbert, però ma provawx jgħaddu anke mill-ġnub. Provaw dejjem jaqpaw, forsi l-pressure kien qiegħed hemmhekk, nifhimha li easiest way to go huwa fin-nofs. Però l-logħba ma kien ċans qabel il-half time kien ċans tajjeb ta' Gilbert ta' Juice, kien hemm ta' Monostololo, kien hemm daqqa ta' ras ta' Gilbert ta' Juice. Il-belt niżlu l-hemm tagħhom kien li jerbħu biss, però l-reżultat ma ġabuh. Coach, kienna żewġ strikers mal qed jilagħbu xogħolhom kien fuq il-linja, ġifieri l-pjan. Però li nattakkaw mill-linja kien hemm experience. Ma tat attakkanti kontu. Bit-tlet attakkanti ħrixtu. Ħrixtu. Hija l appuntu qed ngħidlek x'inti inti semmejt il-linja. Kien hemm żewġ attakkanti li posthom kien wide, ġifieri. Kenneth. Ma kultant iżjed. Kenneth, il-Furjana lagħbu bi-striker wieħed. Pajtu telabu berba fuq wara intkom, ma striker wieħed. Aħna pajtu telabu. Leb, aħna nilabu berba fuq wara, biss però aħna inkunu erba fuq wara. Xrittu intkom, droja u rebħa. Lesena, il-Furjana ma labu biss striker wieħed, qoddim u wieħed warax, ġifiri punta u mezza punta. Mill-erba difensuri aħna wieħed minna dejjem jiġġojni għal midfield, ġifiri essaċ ma nkunux erba difensuri nibqgħu l-erba li aħna. Netto kas Kenneth, il-żewġ fulmekkijiet, attakkaw? Iżgħu li attakkaw, fl-ewwel ħaf Griol. Attakkaw. Fl-ewwel ħaf Griol, tefarba crosses baqgħu għaddejjin. Battu batti bek. L-iskop tal-belt der mill-ewwel ta' Paolo Zamir. Tlet attakkanti biex żgur iġib ir-rebħa. Però fl-opinjoni tiegħi ma kinux moqdija tajjeb. Għaliex lebda clear chance at goal ma ġabuħla minn midfielders? Kif għatlek iktar kmini, inti ikollok clear chances meta l-opponents tijak jilabu l-obba miftuħa bħalek, emmi kollok open chances, meta l-opponents tijak jintefawlek ħajtem, minn feħħeġu l-open chances?
speċi. Għandek punt jinnaċ. Meta l-opponent, meta l-opponent jilabu l-oba miftuħa speċi. Biex talaq wara, ija faċli aktar mill-li biex tiskorja. Era lix, wara, t-ċekken l-spazji dejjem, t-ċekken mata t-ċansir l-avversari u inti kemm.